Roberta Bela u l-gvern tiegħu abbandunaw is-settur tal-edukazzjoni lill-edukaturi u lill-ulidna. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech hekk kif għadu ma ntlaħaq l-ebda qbil għal ftehim settorjali mal-edukaturi tal-MCAS. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jinsisti li l-istudenti jinsabu f'inċertezza kbira fil-waqt l-edukaturi qed iħossuhom mustmati. Bernard Grech saħaq li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien il-partit li jemmen fl-importanza tal-edukazzjoni, tal-għalliema, letturi u edukaturi u fil-valur tagħhom lejn is-soċjetà. Messaġġ li twassal anke f'konferenza tal-aħbarijiet li saret aktar tard matul il-jum fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u li kienet indirizzata mix-Shadow Ministers Justin Schembri, Ivan Castillo u Bernice Bonello fejn sostnew li l-ftehim tal-MCAS ilu l-iskada sentejn u nofs u tħallew mingħajr soluzzjoni. Ix-Shadow Minister għall-Edukazzjoni Justin Schembri qal il-Gvern ta' Roberta Bela għandu l-obbligu li jsib soluzzjoni b'mod immedjat għaliex kemm il-letturi kif ukoll l-istudenti jixirqilhom aħjar. Huwa sostna li l-appell tal-Partit Nazzjonalista dejjem se jibqa' favur l-edukaturi u l-istudenti. Huwa ta' insult lejn l-istudenti, huwa ta' insult lejn il-letturi, lejn il-union rappreżentattiva illi wara dak li ġara f'Jannar li għadda meta il-Malta Union of Teachers sejħet għal diversi tilwimiet industrijali fil-konfront tal-MCAS sallum baqa ma sar xejn. Għaddew 6 xhur u dak iż-żmien il-Malta Union of Teachers neħħiet id-direttivi kollha sabiex ikunu jistgħu jinħarġu il-marki u l-istudenti jagħmlu l-eżamijiet bil-bwan sens illi eventwalment is-sitwazzjoni tkun riżolta. Għaddew 6 xhur u sallum qatt ma ġara xejn. Min-naħa tiegħu ix-Shadow Minister Ivan Castillo insista li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem sabiex l-għalliema jieħdu dak li ħaqhom. Il-Partit Nazzjonalista se jkompli jagħti importanza l-edukaturi, se jagħti importanza assoluta ir-relazzjonijiet industrijali sabiex iva jkollna industry relations sani kif suppost u ovvjament ma nerġux sitwazzjonijiet illi ninsabu fihom illum. Min-naħa tagħha Bernice Bonello qalet li l-Gvern ta' Roberta Bela qed jerġa' jwebbes rasu fil-konfront tal-għalliema kif ukoll tal-istudenti, sitwazzjoni li qed tpoġġi lill-istudenti taħt stress enormi. Hija sostniet li ma jistax ikun li s-sena skolastika waslet fl-aħħar u l-istudenti tħallew imdendlin tant li anke qed jitilfu opportunitajiet ta' xogħol. L-istudenti ma jridux xi ħaġa lissa biex ngħidu għamilna xi ħaġa, dawn iridu li jieħdu il-marki tagħhom dak li fl-aħħar mill-aħħar huwa dritt tagħhom tax-xogħol li ilhom jagħmlu f'dawn l-aħħar snin. Dan kollu qiegħed jaffettwa biex ħafna studenti jaqtaw qalbhom u jjaru każa li f'pajjiż bħal dan il-gvern minflok jgħin l-istudenti qiegħed jagħmel dawn l-affarijiet biex jaqtalhom qalbhom. Giulia Falzon għal Net News.